F'mument fejn ħadd fil-Partit Nazzjonalista madu ddikjara l-interess tiegħu għall-kap tal-partit, tfaċċa l-ewwel isem li jrid kariga fil-grupp ta' tmexxija. David Casa, il-membru parlamentari Ewropew, iddikjara ma' Times of Malta li lest jikkontesta l-kariga ta' Segretarju Ġenerali. Iżda, One News jista' jiżvela li Casa mhux se jtellaq waħdu u fit-tiġrija miegħu x'aktarx ikun hemm Pier Portelli, id-direttur maniġerjali ta' The Malta Independent. F'ħidmietu fit-tmexxija tas-suppost midja indipendenti, Portelli tappalata sew lill-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-partit, Simon Busuttil, mistenni iħallsu lura billi jappoġġjah għal din il-kariga. Intant Casa ilu jimmira għal din il-kariga minn tal-inqas sentejn, meta kien diġà wera x-xewqa li jikkontesta lil Rosette Take li mbagħad baqgħet fil-kariga. Iżda issa li t-tim ta' tmexxija rriżenja kollu, Casa kien minn tal-ewwel li wera l-intenzjoni tiegħu li jikkontesta u bħal ħafna li jitħajru għal xi kariga qal li kienu n-nies li ħeġġew jagħmel dan. Interessat għalkemm ovvjament irrid l-appoġġ ta' tmexxija l-ġdida, il-kap il-ġdid u l-viċi kapijiet tiegħu. Għal David Casa li għandu 48 sena u ilu membru tal-Parlament Ewropew mill-2004. Fl-aħħar snin Casa kien wieħed mill-iktar politiċi fil-Partit Nazzjonalista li ħadmu fuq il-pjan tal-kap Simon Busuttil li ssir ħsara kemm jista' jkun lil pajjiż barra minn Malta biex ikun imminat il-gvern. Għamilha fuq iċ-ċittadinanza b'investiment, l-impjant tal-gass f'Dellimara u riċentement fuq il-kwistjoni tal-Panama. Tant li sa nhar l-Erbgħa stess mar fil-Parlament Ewropew biex jitkellem kontra Malta wara li xurilu kien qal ukoll li jistħi li hu Malti.